Konferma oħra ta' kemm il-Partit Laburista fl-Oppożizzjoni aġixxa bl-iktar mod opportunist u bl-iktar mod li wera ipokrezija politika. Dawn kienu il-kummenti ta' Francis Zammidi Mek, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Kultura u l-Komunikazzjoni wara l-inawgurazzjoni ta' Pjazza Teatru Rjal fl-aħħar jiem. Fl-aħħar snin dan il-proġett kien fiċ-ċentru ta' kontroversja, l-iktar bi kritika dwar il-fatt li hu mingħajr saqaf. Issa, il-Partit Laburista fl-Oppożizzjoni biddel il-verżjoni tiegħu dwar dan u qed jiftaħar b'dan is-sit. Issa li hu partit fil-gvern, mhux iktar partit fl-oppożizzjoni, naraw jitkellem b'ton differenti. Diskors mhux biss dikinari manki meta għamel iżjara fuq il-post tas-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-kultura għan-nom tal-Gvern Laburista, José Herrera, li jgħidilna li jagħmlu l-analiżi li raw jekk kellhom x'għażliet oħrajn. Però ħadu deċiżjoni. Id-deċiżjoni hi li dak is-sit jibqa' kif kien ippjanat. Jibqa' jiġifieri preċiżament kif huma kienu jikkritikawh u issa anzi jiftaħru bih. Dan jikkontrasta ma' dak li kien qal Joseph Muscat tal-Konferenza Ġenerali Laburista tal-2009 fejn iddubita mill-artist ta' fama internazzjonali Renzo Piano. Imma xi ħadd fettillu li għażel lil dan il-bejt, qalulu mexxi b'dan il-proġett. Jidħlu mistoqsijiet. Min-naħa tiegħu Francis Zammidi Mek sostna li dan is-sit irid ikun wieħed li jinbidel f'ċentru ta' attività. Għax nawguraw li Pjazza Teatru Rjal tkun pjazza ta' attività dinamika, ta' kreattività, ta' talent, ta' enfasi fuq it-talent żagħżugħ. Francis Zammidi Mek fakkar li kienu wkoll grazzi għall Partit Nazzjonalista li l-Belt Valletta rebħet it-titlu tal-Belt Kulturali Ewropea fl-2018.